il-kol madwar l-artal, il-poplu ġdid li ġbar. Natu kull ima xandru sultan tas-sema. Kodba mazza nisimo, kelli min allum fiskit. Il-kelma tijek tkun id-daw li keċċid l-amin. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Ara Alla l-għajnuna tiegħi, il-mulejwa dak li iżomni. Min qalbi nofrilek is-sakrifiċċju, inrot ħajr lill-ismek mulej għax inti tajjeb. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalek nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġi l-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu dil-Quddisja b'suffraġġju tal-irbieħ tal-Purgatorju. Ħenna lina mulej għaddejja tiegħek u kollok ktieba kattar fuqna id-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidi u fl-imħabba u nisru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien, meta l-Sultan tal-Eġittu qalulu li l-poplu kien ħarab, il-Farawn u l-qaddejja tiegħu bidlu fehmthom dwarhom u qalu: x'morna għamilna u bagħatna lill-Iżrael biex issa ma jaħdmilniex iżjed. U ħejja l-karru tiegħu u l-ħal poplu tiegħu miegħu. U ħa 600 karru magħżula u l-karrijiet kollha tal-Eġizzjani uffiċjali fuqhom il-koll. U l-mulej webbes qalb il-Farawn, Sultan tal-Eġittu, u dan għamel għal wara wlied Iżrael huma sejrin b'rashom merfuqa. U ħarġu għalihom l-Eġizzjani bil-kavallerija tal-Farawn, żwiemel, karrijiet u rikkieba bl-eżerċitu kollu. U laħquh ħdejn il-baħar fejn kienu waqfu l-kamp, ħdejn Piħa Ħirot, biswiet Baal Sefon. Meta l-Farawn kien qorob lejhom u li Iżrael refgħu għajnejhom u raw l-Eġizzjani resqin lejhom. U li Iżrael qabadhom biża' kbir u sejħu lill-mulej. U mbagħad qalu lil Mosè: jaqgħu ma kienx hemm oqbra fl-Eġittu biex ħriġna mmutu fid-deżert? X'għamiltilna biex ħriġna mill-Eġittu? Ma jednilek x'aħna fl-Eġittu? Ħallik minna, ħallina naħdmu għall-Eġizzjani. Aħjar naħdmu fl-Eġittu milli mmutu fid-deżert. Mosè wieġeb lill-poplu: la tibżgħux. Żommu sħiħ u taraw is-salvazzjoni li se ġġibilkom illum il-mulej.
l-Eġizzjani li qegħdin taraw illum ma tarawhom qatt aktar. Il-mulej jitqabad għalikom mingħajr xejn ma tagħmlu intom. Il-mulej qal lil Mosè: għax issejjaħ lili? Għajt lill-ولد Iżrael jerfgħu it-tienet tagħhom u jitilqu. U intoll il-ħatar tiegħek u mittidek fuq il-baħar u forqu. U ولد Iżrael imbagħad jaqsmu fin-niexef f'nofs il-baħar. U wara jiena webbes il-qalb tal-Eġizzjani biex jgħaddu warajkom u nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn u l-eżerċitu tiegħu kollu bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Mbagħad ikunu jafu l-Eġizzjani li jiena l-mulej meta nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Daħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Nanni lill-mulej għax kabbar bis-sħiħ. Ngħidu: nanni lill-mulej għax kabbar bis-sħiħ. Nanni lill-mulej għax kabbar bis-sħiħ. Żwien melu rikkieba waddabhom fil-baħar. Ngħidu: nanni lill-mulej għax kabbar bis-sħiħ. Qawwieti u għanijiet il-mulej għalija sar is-salvazzjoni. Danu Alla tiegħi u lilu nfaħħar, Alla ta' missieri u lilu li ngħidu: nanni lill-mulej għax tkabbar bis-sħiħ. U l-mulej gwerrier. Jahwe ismu, l-imriekeb tal-Farawn u qawwietu tefaħħom fil-baħar. L-aħjar fost il-gwerriera tiegħu f'baħar il-qasab għarraqhom. Ngħinu: nanni lill-mulej għax tkabbar bis-sħiħ. Belaħħom l-irdum bħal ġebla niżlu fil-qiegħ. Lemintek, mulej, issebħet fil-qawwa. Lemintek, mulej, tfarrak il-għadu. Ngħidu: nanni lill-mulej għax tkabbar bis-sħiħ. Inqummu għall-Evanġelju. Alleluja. Illum la twebsux qalbkom iżda simgħu leħen il-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien xi wħud mill-kittieba u l-Fariżej qabdu u qalu lil Ġesu: Mallem, xtaqna kieku naraw sinjal minn għandek. Iżda Ġesu weġibhom: sinjal iridu nisel ħażin u infidil, imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief dak tal-profeta Ġona. Għax kif Ġona għamel 3 ijiem u 3 lieli f'żaq il-ħuta, hekk ukoll bin il-bniedem qatt jagħmel 3 ijiem u 3 lieli fil-qalba tal-art. F'jum il-ħaq in-nies ta' Ninive qatt iqumu kontra dan an-nisel u jikkundannawh għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona. U waraw hawn min aqwa minn Ġona hawnhekk. F'jum il-ħaq is-sultata nofsinhar qatt tqum u teħodha kontra dan an-nisel u tikkundannah għax iġiet mitruf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun. U waraw hawn min huwa aqwa minn Salamun hawnhekk. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela il-kittieba u l-Fariżej qabdu qalu lil Ġesu qalulu: Mallem, xtaqna li kieku naraw sinjal minn għandek. Issa eżis ma kinux biżżejjed il-mirakli li kien qiegħed jagħmel Ġesu fi żmienu. U dawn n-nies ridu sinjal.
biex jemnu fih. Imma Ġesu jurina li l-uniku sinjal li kien ser jagħtihom kien dak tal-qawmin tiegħu mill-imwiet. U dan jagħmlu permezz tal-eżempju ta' Ġona, dak li qrajna issa fil-Vanġelu. Illi fit-Testament il-Qadim dan il-profeta kien dam 3 ijiem u 3 iljieli f'żaq il-ħuta meta rrifjuta li jmur ixandar il-messaġġ tal-Alla fil-belt ta' Niniwe. U allura l-qawmin ta' Ġesu kien tassew is-sinjal li bih urina min hu. U għalhekk San Pawl jgħidilna li kieku Kristu ma qamx mill-imwiet, aħna l-aktar nisboloh. Għaliex? Għax il-qawmin tiegħu mill-imwiet Ġesu jfakkarna li hu ħaj u li għadu fostna u li jinsab qrib tagħna. Għalhekk importanti li fil-ħajja tagħna meta jgħaddi xi mumenti nitwaħda diffiċli ta' swit il-qalb, m'għandniex għalfejn naqtaw qalbna, induru lejn Alla. U meta nduru lejn Alla ngħidulu b'dik it-talba ċkejkna, Mulej jekk trid inti tista' tfejjaqni, ma tittoħroġ mill-qalb li tikollok il-fidi. Għax il-mirakli Ġesu jagħmilhom min għandu il-fidi. U kull miraklu li jagħmel fi żmienu 10 fin-nies fidi. U allura jiena bħala nisrani irid ikollu l-fidi fil-qalb tiegħi u nemmen li dak Ġesu li qed nitolbu jista' jagħtini. Jista' jagħtini għax jista' kollox. Allura dak li huwa impossibbli għalija għal Alla kollox jista' jsir. U allura jiena għandi ndur lejn Alla u ngħidlu Mulej, ħniena nitolbok. Għatini il-għajnuna f'dan il-moment u d-dawl biex naraf nieħu deċiżjonijiet tajba fil-ħajja tiegħi. Ikun infaħħa Ġesu Kristu. Miġburin fl-imkien f'xirka waħda ta' imħabba, waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qiegħed jagħmel magħna. Nitolbuh inebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina. Ġeddet Mulej il-Knisja bil-qawwa tal-Ispiritu Santu biex tkun strument ta' ġustizzja u salvazzjoni għal bnedmin kollha nitolbu. Ħares Mulej lejn il-popli kollha tad-dinja u mexxi lil kulħadd lejn nibnek Ġesu nitolbu. Enna Mulej nibnu soċjetà aktar ġusta fejn ebda persuna ma tiġi użata imma ssib rispett u solidarjetà nitolbu. Neħħi Mulej minn ġewwa fina kull rimors tal-passat, il-biża' tal-futur u għatina li ngħixu l-preżent b'sens ta' fiduċja fik nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. Il-Mulej dawn it-talbiet tagħna flimkien mas-sakrifiċċju ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan il-mawlin biti konna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ.
il-qana mulej Alla tagħna li wniedma qudiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, widnok tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. U Alla inti ġbartu temmejt is-sakrifiċċji kollha tal-Patt il-qadim fis-sakrifiċċju wieħed u perfett tal-Patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sakrifiċċju li aħna serin nofru l-qaddejja tiegħek. U għaddes kif għaddes dak ta' qabel biex l-offerta li fġeħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa s-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien roddulek ħajr bibnek l-għażiż Ġesu Kristu l-Verb tiegħek li bih inti għamilt kollox li inti battunna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem l-Ispiritu Santu u imwieled Marja Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu feteħ idej fuq is-salib biex iħorna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-mewit. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola tas-mewit. Qaddis tassew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadrak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu bixorbu minnu bil-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadrak. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk.
U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mitu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irbieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna, missier li jħobbna, missier li jgħadirna fin-noqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minħat għalina. La ddaħħalniex f'tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew li jenna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nobiet tad-dinja.
Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla. Inħolluk, Signor Alla. If
Gloria lil Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lil Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lil Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Signor Alla, fil Signor. Nitolbu. Ija bittiba mal-poplu tijek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema. Ekku kol dbedu mill-modi tiegħu u tagħtih ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zbaħanja bil-fer taqlub safin. Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għalli min dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.